Il-Partit Nazzjonalista jemmen fi sħiħ fl-inizjattivi innovattivi taż-żgħażagħ Maltin li eventwalment se jifjorixxu fid-dinja tax-xogħol. Il-ħamis wara nofsinhar żewġ gruppi ta' żgħażagħ li kienu rebbieħa ta' awards organizzati mill-Fondazzjoni Ġej kellhom laqgħa ma' numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista fil-bini tal-Parlament. Daw l-imprenditturi promettenti Maltin dal-waqt se jikkompetu fil-kompetizzjonijiet rinomati Ewropej wara r-rebħiet tagħhom fil-finali tal-Ġej Malta. Dan kif tittaljem ilu saret il-finali nazzjonali ta' Ġej Malta li ta' kull sena tittella fix-xahar ta' Mejju. Għal din il-finali timijiet ta' studenti jippreżentaw xogħolhom quddiem bordijiet indipendenti ta' esperti sabiex jikkompetu għal postijiet f'kompetizzjonijiet fuq skala akbar fuq livell Ewropew. Il-premju ta' Startup of the Year mar għand Palstopex filwaqt li l-premju għal kumpanija tas-sena intrebaħ minn EasyBeats. Il-missjoni ta' EasyBeats kienet li jitqajjem għarfien dwar l-istress u l-problemi ta' ansjetà li għaddu minnhom diversi persuni. Il-pjan tagħhom huwa li joħolqu ċpipet attraenti li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent filwaqt li jgħinu sabiex jitnaqqas l-istress. Min-naħa tagħhom Palstopex qed jaħdmu sabiex ikun hemm mod sostenibbli kif ikun użat materjal riċiklat sabiex jinħolqu prodotti uniċi li mhux biss ikunu ta' benefiċċju għall-klijenti, iżda wkoll li jgħinu lill-ambjent. Il-prodotti tagħhom jagħtu lill-klijenti għażla aktar nadifa, kif ukoll għażla ambjentali aktar sigura għal bżonnijiet tal-istampar tagħhom, peress il-materjal se jiġi riċiklat minn fliexken tal-plastik, tazzi u plastik ieħor li jintuża darba u li ma jistax jiġi eliminat. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm id-deputati nazzjonalisti Robert Kutajjar, Jenis Ketkuti, Yves Borg Bonello, Ivan Castillo u Justin Xkembri.